Bonjour, Alikom. Xaħt fejnu? Għadu ma wasalx, eh? Ma ngħidilkomx kemm ninsabfu ix-xwieq għal dan l-aħħar programm li għandna flimkien illum. F'dawn il-ftit programmi li għattajna flimkien kien l-inċans inti jkun ftit fatti storiċi dwar kif ukoll il-verità dwar dak li pruvajna nagħmlu fi żmien qasir illi qattajt f'nofskom hawnhekk f'Malta. Minħabba lillum l-aħħar darba li se nintaqgħu ninsabfu ix-xwieq biex nara x'mistoqsijiet għandu għalija Charles, eh? Bonjour, maestà. Charles, qed nisimak Charles, fejn inti? Parbleu, fejn ħarab? Fejnu? Bonjour. Bonjour, Charles. Kif qatt inti llum xtaqt li niddedikaw aktar ħin dwar dak li għamilt inti wara li tlaqt minn Malta. Sama fl-aħħar spiċċajt Santalina. Fejn 200 sena ilu ħallejt id-dinja. Kien tmiem wisq kwiet għal xi ħadd bħali. Imma ejja nbidlu l-buħdata. Wara Malta kelli l-akbar suċċessi militari u soċjali minn żmien ir-Rumani l-hawn. Ir-Rumani kont nammirhom ħafna, eh? Tant li daħħal dak l-istil anki fil-moda klassika ġo Pariġi, eh? Barra ħwejjeġ oħra, stil Eġisjan tal-Farawni. Kont naffaxxina ruħi bil-kulturi tal-qedem. Kont nitgħallem ħafna minnhom. Ħel jiena ngħidlek il-verità li xtaqt hija nisma' ftit dwar is-suċċessi li għamilt fl-Ewropa. Meta l-Ingliżi ma rridux jitilqu minn hawn, faqqet gwerra bejnek u bejnhom u l-alleati tagħhom fl-Ewropa. Ta' sew, jinxaq laqt il-pedamenti ta' slatem fl-Ewropa, eh? Kull fejn bdejt nirbaħ l-Italja, il-Germania, il-Belġu, l-Svizzera, il-Polonja, l-Awstrija. Bdejt nizra iż-żerrija tal-ugwaljanza ta' tmexxija mill-poplu. Imma naħseb li sibt min jisfidak ukoll hekk. Kollu minnu, xerti gwerer kien jeħtieġ li nkun aktar stus. In-numri tas-suldati tal-Ewropej ma kienux impressjonawni, l-istrateġija u l-ħeffa ta' truppi tot aktar. U fuq kollox il-lejatta ta' truppi li jaħelfu bik. Is-suldati kienu jarawni il-ħin kollu magħhom, noħdnalhom, inxaqlaqhom indur bihom wara battalja u nara li jiġu kurati. Daw gravi kod nibatom Pariġi les invalid, nikkurawhom għal-omorhom u noħorġulhom pensjoni għall-familja. Li ma kienet l-aktar battalja li tibqa' l-qalbek? Austerlitz, parsur, it-tnejn ta' Diċembru 1805. Illum tinsab fir-Repubblika Ċeka, Charles. Xita u tajn. U kontrija xi 25,000 soldat tal-Awstrija u tar-Russja aktar milli kelli jien u xorta elibtom fjum wieħed biss. Kontat li kemm ħadd Vienna. Qed niftakar fl-eroika ta' Beethoven. Bidel li semm is-sinfonija dedikata lili wara li ħadd Vienna, eh? Għax miskin, il-kompożitur Ġermaniż ma xtaqx jitlef il-patronaġġi li kellu Vienna. Mużika mill-isbaħ, eh? Austerlitz baqgħet il-quċċata tal-ħiliet militari tiegħi. L-Ingilterra, wara li Franza għenet lill-Istati Uniti jilliberaw ruħhom minn kolonja Brittanika fl-1776, aktar u aktar ma sarux jaħmluko. Imma għajt il-verità, intom fil-bidu. Ipprovajtu tinvadu l-Ingilterra, wix vera? Wi, sebre. Imma ma kienieċ faċli għax ir-Renju Unit gżejjer gbar u kellhom nejvi b'saħħitha wkoll, eh? Kieku kienu fuq l-art mal-kontinent ma kienx tkun problema għalija, iżda l-baħar jien ma kienx ħobsa żnieni, bħalma l-Ingliżi kienu tajbin għall-baħar aktar milli fuq l-art. Fl-1798 id-direttorju kien ippjana li jkollna flotta l-invażjoni tar-Renju Unit mill-Irlanda fejn kellna bosta jappoġġjawna. Iżda ma kienx pjan tajjeb, jien mill-ewwel rajt li jekk trid tikkontrolla l-qawwa Brittanika trid tattakkalhom ir-rotot kummerċjali. Wara li tilfu l-Amerika bis-saħħa ta' Luigi 16, tilfu wkoll il-kummerċ fl-Atlantiku. Allura jien ħsibt li issa jduru għal kollox fuq il-vant l-aktar dak imbiet. Jekk nimblukkalhom ir-rotot mill-Eġittu u mis-Sirja, innaqsilhom is-saħħa. Inti daw il-pajjiżi ħadthom. Imma l-Ingliżi mbaqgħu. Vraiment, sewa qittajt, ma kellix il-ħin kollu li rrid u kont tlift ix-xwieni f'Abukir biex taqgħod tlifna wkoll Malta li tikkmanda rotot tal-Mediterran.
fuq kollox moħħi kien kif daħta fit mexxija franċiża f'idejja u wara kelli kontinent sħiħ quddiemi. Għadu ieħor li inti jidher li twebbed bih kienet ir-Russja. Imma x'fettin? Ħanejdlek xaħle, illum titkellmu fuq kemm il-coaches tal-futbol jieħbu tazzi jew lobbiet impenjativi. Jien mexxejt 70 battalja u tlift 8 biss. Għajt l-aktar ġeneral fid-dinja li ksib dal-vittorji kollha, kont niġri kulħadd. Bla dubju l-akbar żball strateġiku għamiltu fl-1812. Rrid nieħu Russja wara li ż-żar ma rridx jibqa' alleat tagħna iżjed, ma rridx jibblokka l-Ingliżi mill-kummerċ fl-Ewropa, isni rrid tinteħlezzjoni. Mort ftaħ fis-sajf u dħalt Moskow f'Settembru b'100,000 soldat. Imma ġietom idea brillanti. Ħarqu l-belt u abbandunawha. Ma sibna xej, u konna nifrizaw kiku bqajna, hemm? Tlaqna fit 19 Ottubru. Iddeċidejt li forsi naslu f'nofs l-Ewropa ċentrali qabel tibda x-xitwa sew. Iżda l-hemm fuq ix-xitwa tibda kmieni. Tlift aktar minn nofs l-armata. Imsiken, is-suldati tiegħi hu żwiemel, imutu bil-ġuħ, kesħin silx bla saħħa. Bir-Russi jattakkawna minn warajna biex inaqruna ftit ftit. B'xorti tajba ftit minna waslu qawwin u sħaħ id-dar imma il-messaġġ kien laħaq ħareġ. Il-kbir Napoleon kont jista' tirbaħlu. Tantu hekk illi fir-Russja baqgħu jafuha bħala l-battalja patriottika. Ejja nitkellmu aktar fejn irnexxejt. Fl-1804 sirt imperatur. U tista' tgħid li kellek l-Ewropa kollha taħtek. Imma sal-1810 sibt li ma kellekx eredi, x'kien ġara tassew? Din ukoll nota li sewwid li qalbi, li l-Josephine kont inħobba b'serjetà kbira. Imma ma setax ikollha iżjed fall, spjegajtilha li kien jeħtieġ li niżewweġ prinċipessa żagħżugħa. Għazilt li l-Marie Louise ta' l-Austria u kellna l-Prinċep ta' Ruma li wara miskin ħallina f'qasir il-omor wara li mitjena Santalina. Isma ġer li kemm qed isewwid li qalbi l-lume? Mela ħan ferħek ftit. Id naħseb rajtu dan iktib li ħarġet l-Università ta' Malta. Dan ħareġ biex ifakkar il-200 sena minn mewtek. Ej, da żgur li rajtu, kien fil-librerija ta' Pietru. Dan xogħol għux jidher taħsew li l-Maltin jixtiequ jsibu l-verità. Proset xal. Isma, fakkartni f'xi ħaġa oħra. Les Invalidu l-Mużew tal-Armata f'Pariġi qed itellgħu wirja fl-okkażjoni tal-anniversarju ta' mewti. Napoleon ne plu ma nsewni qatt. Mhux talli ma nsewkx, talli reġgħu rabtuk ma' Malta. Dak il-wiċċ li jidher fil-qoxra ta' dak il-katalgu meħud minn inċiżjoni tal-artist Malti Luigi Calamatta li kien għamel fl-1834. Veru? Ma konx naf, ħanajdlek se nożu ferm iktar issa dan iktib. Intom il-Maltin li jaraw għajnejkom jagħmluh idejkom sakemm ma tħallux min imexxikom min imneħħirkom. Illum titħu li sewwa tkunu rajkom f'idejkom. Ma tantx fadlilna ħin, imma xtaqt li qabel inħalluk issellem lill-Maltin u l-Awċin tal-lum. Messaġġ speċjali. Naħseb li kbar messaġġ huwa dak li qegħdin tagħmlu intom b'din is-sensiela mhux hekk. Jalla intom il-koll tibqgħu tfittxu il-verità. Għax jekk ma tkunx taf il-verità fuq ġrajjietek jew ilha xi titkun taf, mhux dak jewrik minn fejn ġejt. Ibqgħu fittxu u aħblu sakemm iż-żgħażagħ jitalmu l-istorja li seħħet tassew, mhux l-anqbut li kitbu ta' warajja għalikom. Intom poplu gburi u għalhekk għandkom tkunu tafu sew min intom li hu żguru li mintom inferjuri għal ħadd. Ma li telaq minn Malta, il-karriera tal-ġeneral Bonaparti bdiet tiela l-għolja tas-suċċess.
Bil-rebħiet li kellu l-Italja u l-Eġittu, Bonaparti fl-1799 issejjaħ minħuh Lucien, forsi l-aktar makak mill-aħwa, biex jirritorna jiġri Pariġi għax il-Parlament kienet jiddiskuti sistema ġdida ta' gvernar flok id-direttorju. Ġie magħżul Napoleon biex ikun konslu tal-pajjiż bis-saħħa tal-fama li ġa kien kiseb. Fi ftit żmien ħarri jidni f'idejh bis-serjetà billi beda jorganizza kabinett tal-gvern, reġjuni għal Franza kollha u fl-aħħar ħatar numru ta' sindki għall-20 arrondissement Pariġi. Dak kollu li kien kiteb Palazzo Pariżi l Belt għal Maltin u l-Awċin, issa seta' jatwaħ fuq skala ferma kbar għal pajjiżu. Beda x-xogħol fuq dak li kellu jkun il-kod Napoleon, ġabra tal-liġijiet biex tinżamm l-ordni pubblika. Ħatar nies legali fil-qrati u fuq kollox organizza fuq livell nazzjonali l-armata bl-aqwa ġenerali li kellu fis-servizz, inkluż Vaubois, li sena wara fl-1800 irritorna minn Malta. Ħafna minn dawn il-ġenerali illum jinsabu mfakra bisimhom minqux fl-Arc de Triomphe, f'tarf Champs-Élysées. Dawn urew xjafu f'diversi battalji mxerda mal-Ewropa kollha. Fl-1804 il-konslu derlu li issa kien kiber biżejjed u kellu poter fuq diversi pajjiżi tal-Ewropa ċentrali. Seta jiddikjara lilu nnifsu imperatur biex iħabbata mal-imperi l-oħra tal-Ewropa. Stieden lill-Papa għall-inkurunazzjoni Notre Dame, imma poġġa l-kuruna fuq rasu hu stess, għax rid juri li kien laħaq hemm piltu u mhux għax kellu xi drittijiet divini. Bħar-Rumani għażel lajkla bħala l-arma tal-imperu. Josephine saret imperatriċi. Għalkemm tagħtu appoġġ kbir ma kienitx iffissata fuqu. Forsi kienet aktar moħħa kif tberbaq flus l-imperu fil-lussu u l-moda Pariġina. Tant li hom Napoleon Letizia kienet tiċċekkja l-kontijiet li kienu jibgħatu n-negozjanti u kienet taqtalhom nofshom. Ftit-ftit f'diversi manuvri diplomatiċi żewweġ lil ħutu mal-aqwa ġenerali jew prinċipessi biex ikollu dritt jikmandhom. Ħaħsib ipoġġihom f'wieħed mir-renji li waqqaf fosthom ir-Renju tal-Italja, ta' Spanja, tal-Olanda, ta' Napli u ta' Westfalia, il-Prinċipat ta' Elba, ta' Andorra, id-Dukat ta' Berg u l-Prinċipat ta' Lucca u Piombino. Barra minn hekk, Desirée saret ir-Reġina tal-Iżvezja meta żewġet lil Bernardot. Dan il-kontroll mhux dejjem taħla akbar sodisfazzjon. Xi drabi kien isib li ħutu ma kienux retti bħalu u mhux darba u tnejn kien ibeż bizhom. Kemm bħala konslu u aktar bħala imperatur ma waqafx jirbaħ, kontra qatt ta' koalizzjonijiet iffurmati minn alleati maquda kontrih, spiss bis-sem bl-insistenza jew bl-finanzjar tal-Ingilterra li xtaqet teħles minnu għal kollox. Minn seba alleanzi matul ir-renju tiegħu, Napoleon għeleb sitta minnhom. Tilef biss l-aħħar waħda, fl-1815, Waterloo. Imma ma kienx wieħed li jċedi malajr. Fl-1814, meta l-edewwa bdew deħlin ftit-ftit fi Franza, il-ġenerali ta' Napoleon issa għajjenin minn 15-il sena ta' ġlied, ħajru ċedi. Iffirma li se jwarrab u batuh bl-unuri kollha fil-gżira ta' Elba, rib-Pisa. Kien hemm ħsieb li jiġi Malta, iżda l-Ingliżi derilhom li fuq Elba ċkejkna kellhom aktar ċans jikkontrollawh. Bla dubju ta' xejn, Elba organizza l-gżira daqs li kieku kienet imperu u wera interess fin-nies. Blajnuna ta' sostenituri tiegħu, fuq kollox ta' ommu li kienet dejjem twarrab il-flus għal meta jiġi l-bżonn, wara biss 11-il xahar ħarab bil-kwiet. Niżel fis-sud ta' Franza minn fejn beda triomfali anqal lil Folol,
ġenerali rtirati, soldati li kienu jadurawh. F'ħakkatajn sapruhom il-ġdid fuq it-tron Pariġi. L-alleati nħassdu u tħarbtu wara li kienu ġabdew jaqsmu l-Ewropa kif jidrilhom huma fil-Kungress ta' Vienna. Kienu ddikjaraw lil Napoleon bħala bniedem li kiser il-liġi. Ir-re Luigi 18 li kien ġaħa postu kellu jaħrab. Malli Napoleon reġa Pariġi bdew manuvri mill-erba' pajjiżi li l-aktar xtaqu jeħilsu minnu. Jiġifieri l-Awstrija, il-Prussja, il-Ġermanja ta' fuq, ir-Russja u l-Ingilterra. Kull pajjiż offra 150,000 soldat, għalkemm ir-Russja ġabet iżjed u Spanja tad-daqqat ukoll. Napoleon ħareġ iltaqa' magħhom Waterloo, illum fil-Belġju. Ġabar l-armata minn fost diversi kumpaniji militari li kellu ma' Franza kollha, imma l-ġenerali kapaċissimi tiegħu ma kienux l-istess. Anqasu ma kien baqa' l-istess, wara aktar minn sena ma jsipruħu fuq ziemel fil-kamp tal-battalja. Fil-15 ta' Ġunju beda l-ġliet. L-ewwel jumejn rebaħ kontra l-Prussi u żamm lill-Ingliżi f'posthom. Fit-tielet jum, il-Franċiżi attakkaw bl-aħrax, iżda l-Ingliżi żammew posthom. Il-Prussi tilfu kontra l-Ġeneral Grouchy li wara r-rebħa ħallihom jerġgħu jinġabru. U l-Prinċep Prussu Blücher saq lejn Waterloo u attakka bli kien fadallu lill-armata ewlenija Franċiża. Beda jidlam u Grouchy iddeċida li jirtira. Wellington imexxi l-Ingliżi ġietu warda bl-anqas forz. Malajr sar ftehim biex l-Imperatur jerġa' jċedi. Xtaq jirtira l-Istati Uniti fejn ġa kien hemm ħutu, jew anki l-Ingilterra. Iżda l-Ingliżi beżgħu minnu u riedu jitfgħu il-bogħod kemm jifilħu. Sabu l-gżira ta' Santa Lena fil-qieħ tal-Atlantiku bl-eqreb xatt ikun is-Sud tal-Afrika. Biex jaħrab minn hemm kien ikollu jbaħħar ġimgħat sħaħ biex jasal Franza. Bis-saħħa tal-Ġeneral Bonaparti u t-tarif li wassalnilkom illum rajna kif l-Imperatur jirnexxielu jirbaħ kważi l-Ewropa kollha u mbagħad jitlef kollox. Qisu xejn. Ġara x'ġara madankollu wara mewtu Napoleon mhux biss ma ntesix iżda kiseb segwitu internazzjonali li jisbuq kull kult ieħor fid-dinja. Dan il-kult, assoċjat mal-ġenju tattiku, l-ambizzjoni u l-poter politiku, flimkien mal-uniformi ikonika tiegħu u l-figura distinta, ivarja. Minn ammirazzjoni kbira fil-militar u politika, sa video games u l-mużika pop. Inħadmu għexieren ta' films, sensiliet għat-televizjoni issa rridu noddu din ukoll. Bċejjex ta' teatru, ristoranti u lukandi u fuq kollox kompożizzjonijiet mużikali fosthom waħda ta' Bob Dylan, On the Road Again. Nistgħu ngħidu bla tlaqliq li l-akbar kontribut għal din il-popolarità kbira ingħata minn Napoleon stess meta kien ħaj. Kien konxju li ri tibqa' miftakar bħala l-aktar mexxej, forsi bħal Luigi 14, li qabbad artisti, pitturi, iħallu ġbieħa tiegħu kulurita fuq tili kbar li illum iżejnu mużewijiet fosthom il-Louvre. Dawn kienu jinkludu qudiemnet lil Jacques-Louis David li pittru fi stil neoklassiku, kif ukoll lil Gros u Ingres barra Eugène Delacroix. Priġunier Santa Lena iddetta wkoll diversi djarji tar-rebħiet u l-akkwisti kollha li għamel inkluż Malta, fejn faħħar bil-kbir il-Belt Valletta u s-swar li jdawruha. M'hemmx dubju li l-kult kompla jikber meta kull forma ta' bust jew statwetta tiegħu waslet mal-erba' tirjieħ tad-dinja, inkluż mijiet f'Malta fis-seklu 19. Ma jonqos li semmew ħawturi bħal Alessandro Manzoni, Alexander Pushkin u Lord Byron,
fil-letteratura u anki l-Malti Vincent Caruana meta miet Napoleon. Ma joqos li anka fi Franza wirjiet u avvenimenti matul l-2021 ma qataw xejn. Korsika, id-direttriċi tal-film Isabel Balducchi, ħadet żmien twil Malta fl-2019 tiġbed film dwar Napoleon u l-gżejjer f'ħajtu, Korsika, Malta, Elba, Santalina. Il-film issa lest u nittamaw li m'għandhomux ma nistgħu narawh b'xi mod anki f'pajjiżna. Wara li l-Franċiżi telqu minn Malta fl-1800 bl-unuri u flokhom baqgħu l-Ingliżi, il-pajjiż beda triq oħra. Min kellu interess ix-xajtan lill-Franċiżi biex jinoġob mill-Ingliżi, qiegħed huwa tal-Franċiżi dak iż-żmien, u min stinka biex l-Ingliżi ma jgħaddux minn fuqna bħal romblu bl-iskuża li Malta kienet fortizza u xejn iżjed. Malta kienet franċesizzata qabel ġi Napoleon Malta. Waħda mir-raġunijiet hija li l-biċċa l-kbira tal-kavalliri u l-kavalliri l-iktar sinjuri kienu Franċiżi. Sa meta ġew il-Franċiżi taħt Napoleon ma kien hemm ebda ostilità bejn il-Maltin u l-Franċiżi. Meta ġew il-Franċiżi din l-ostilità ħarġet. Ħarġet prinċipalment għax il-Maltin kienu mdorrin bħala forma ta' gvern taħt tliet entitajiet reliġjużi. Vol diri, għal mijiet ta' snin, il-Maltin kienu ngħidu kelma żbaljata brainwashed li dak li ġej minn Ruma huwa tajjeb, dak li huwa kontra Ruma huwa ħażin. Meta ġie Napoleon Malta kien ġa iċċappas biex ngħidu l-kelma bl-invażjoni ta' Ruma, l-invażjoni u bid-depożizzjoni tal-Papa. Allura ġa kellu il-fama ta' sedizzjuż kontra it-tradizzjonijiet u il-forma kif jaħseb il-Malta. Partikolarment fil-kampanja. Għax fil-kampanja kienu iktar tradizzjonali, kienu inqas kolti, kienu inqas voldi nis li jaqraw jew li segu. U għalhekk kien faċli ħafna li ix-xewwex kontra dal-għadu ta' Alla. U dan jispjega fl-opinjoni tiegħi għaliex kien daqshekk faċli li min ma ridx jirrikonoxxi il-ġid li għamel Napoleon u l-vedu tal-Franċiżi u il-fatt li l-Franċiżi ħaddu l-gvern f'idejhom għamlu ħafna affarijiet tajbin, għamlu xi affarijiet żina wkoll. Imma għamlu diversi affarijiet tajbin. Hemm żewġ kwistjonijiet hawnhekk. Waħda minnhom hija jekk verament il-Maltin kellhomx sej, kellhomx kelma. Għata najdu, il-Maltin ridu ek, il-Maltin għazlu ek, il-Maltin batu għall-Ingliżi, il-Maltin ridu l-Ingliżi. Ma x-prova jem li dan u ek? Ma ninsewx li dak iż-żmien, la kien hemm referendum, la kien hemm elezzjonijiet, la kien hemm partiti politiċi, la kien hemm opinion polls. Fordi dak li najdu l-opinjoni tal-Maltin hija fantażija. Kienet l-opinjoni ta' ftit nies mażulin minn dawk li ridu jażluhom, rridu jgħidu dak li ridu jisimgħu. Kienu nies li ħafna drabiq mħallsin jew b'xi ġob żgħir, jew b'xi medalja, jew b'xi rikompens ieħor, u kienu jgħidu dak kollu li jgħidulhom jgħidu. L-Ingliżi ridu jinħabbu mal-Maltin. U wkoll bħal ma għamlu l-Franċiżi għamlu xi affarijiet li huma tajbin, ma tistax tkerger fuqhom, u għamlu affarijiet oħra li kienu esklużivament fl-interess tagħhom. Huma Malta rawa bħala parti mill-imperu u l-uniku skop li kellha Malta huwa li taqdil l-imperu. Jekk kienet taqdil l-imperu tajjeb, ġieli li kien jaqbel il-Maltin ukoll. Jekk ma kienx jaqbel l-imperu, assolutament mhux tal-Maltin kienet taqdi, kienet taqdi tal-Ingliżi. Id-dominazzjoni Ingliża għalija li jinkuntrarju għal kollox għal konċett ta' kolonjaliżmu, għalija kienet żbaljata, kienet ħaġa ta' min jistmerra. Imma sa frattant xorta jeqbal il-kolonjaliżmu huwa forma ta' razziżmu mill-iżjed skifuż għaliex jippreżupponi li hemm xi ġens li huwa superjur lħadd ieħor u għandu dritt allura jikkontrolla lil-ħadd ieħor. Jekk għandna nagħmlu balance sheet tal-150 sena, 160 sena preżenza Angliża Maltija, xi affarijiet tajbin ħallew. Fiżikament kważi xejn, għax jekk tneħħi l-barracks u t-territorjal, pratikament zero, mentri il-kolonja neolitika u l-kavalliri bidlu l-wix ta' Malta,
il-periodu Ingliż, jekk tneħħi l-barracks u tneħħi t-teatorjal, pratikament laqas tinduna li kienu preżenti Malta, fiżikament. Taħt aspetti oħra, kifat qabel, kien hemm dak li kien ħallew wirt tajjeb pożittiv, preżempju f'xi liġijiet, fl-idea tal-ordni pubbliku, fl-idea tal-indafa, fl-idea tal-disċiplina, dawk huma kontribuzzjonijiet pożittivi ħafna. L-idea li tagħna tas-servilizmu li inti biex tilħaq trid tinogħob, trid tilaq, trid tkun sost dak għamlulna ħsara kbira li għadna nsofru għasallu. B'dawk il-ħsibijiet nagħlqu din is-sensiela dwar Napoleon Bonaparte feluq il-200 sena mill-mewt tiegħu. Id-dinja żgur li se tibqa' tiftakru bħala ġenju militari u riformatur soċjopolitiku. Għalina l-Maltin se jibqa' żgur dak il-bniedem li webbilna bl-ewwel attentat ta' rajna f'idejna u x'ħadnieh. Hija l-istorja li tagħmel il-ġudizzji tagħha.